Għandha t-tieni l-ogħla rata ta' tfal obeżi, speċjalment tfal ta' bejn l-10 snin u 11 sena. Għalhekk minn età żgħira tfal għandhom jiġu malma dwar dak li jikkonċerna lil saħħithom. Ktejjeb żgħir bi-storja sempliċi se jitqassam lil kull tifel u tifla sabiex jingħatalhom tarif dwar dieta bilanċjata u l-eżerċizzju li għandu jsir ta' kuljum. Simon Bonello l-moħ wara dan il-ktejjeb spjegana l-iskop ta' dan il-ktieb. L-iskop tal-ktieb huwa storja ħelwa biex tispjega lit-tfal kif għandhom jaġixxu meta jaraw l-ikel u meta jħarsu lejn l-ikel jara l-ikel x'isarraf. Meta staqsejna lill-istudenti għaliex għandhom jagħtu importanza lis-saħħa minn kmieni, dawn qalulna hekk. Taħseb li tfal bħalek għandhom jibżgħu għal saħħithom minn età żgħira? Għandhom jibżgħu għax is-saħħa hija importanti ħafna u darba jkollok saħħa ma jistax diffiċli naqgħu biex terġa' ġibha lura. Fil-fatt jiena nagħmel jogging biex inżomm fit, nikolli healthy food biex nkunu b'saħħitna u ma ntelefux u niklu aktar healthy food u nsiru b'saħħitna. Iva, mbagħad meta nikbru nsiru ħaxnin u ma jkunx daqshekk saħħa kif ikollna. X'għandu jsir? Li niklu minn 5 gruppi tal-ikel u nagħmlu eżerċizzju. Tagħmel xi eżerċizzju inti kuljum? Nimxi. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo. Il-Ministru rringrazzja lir-Rotary Club tal-inizjattiva u enfasizza l-importanza li t-tfal għandhom ikunu mdorrija b'dieta bilanċjata minn età żgħira. Il-Ministru temm jgħid li l-ġenituri għandhom jagħtu eżempju billi jagħtu lil uliedhom ikel nutrittiv u jagħmluhom dieta bilanċjata filwaqt li jeżid il-ħin ta' eżerċizzju sport.